L-ewwel diska tiegħek tibta ta' xi 18. Ħadd ma kien qed jgħinni ħadd ma milli kuraġġ li faġibibna għadna flimkien. Ridna namlu ħaġa ftit sura ta' nies, kemm iddiskutejna kif se nqasmu x-xogħol, kemm argumentajna biex noħorġu prodott li f'dak iż-żmien bħalu f'Malta ma kienx. Saqsewna ħafna nies minn fejn joħroġ dak kliem, xi kultant ikun waqt ispirazzjoni, frażijiet joħolqu konfużjoni, dan l-ġmiel ta' dak kliem din il-lingwa m'għandix miem difna biex imxejna l-qudiem. Kliem tħolli mimli b'ħafna kolori, simuri bħala l-vjaġġatur. Bil-Malti dejjem nikteb żgur, kliem tħolli mimli b'ħafna kolori, sibuni bħala l-vjaġġatur. Bil-Malti dejjem nikteb żgur. Wara ħafna xogħol rajna ftit riżultat, diska wara l-oħra semaħhom kulħadd, kummenti tan-nies imbuttawna l-qoddim. Rajna li stajna nkomplu nikbru flimkien, mill-gżira tagħna ridna dejjem naqsmu kuljum, daqqiena dawn l-hemm intom ġejtu bl-eluf, biġġarhom in-nies ikantaw ġew flimkien, ingħaddu bħal familja jgħidu dak kliem, xi kultant ikun waqt ispirazzjoni, frażijiet joħolqu konfużjoni, dan l-ġmiel ta' dak kliem din il-lingwa m'għandix miem difna biex imxejna l-qudiem. Kliem tħolli mimli b'ħafna kolori, sibuni bħala l-vjaġġatur. Bil-Malti dejjem nikteb żgur, kliem tħolli mimli b'ħafna kolori, sibuni bħala l-vjaġġatur. Bil-Malti dejjem nikteb żgur. Kliem tħolli mimli b'ħafna kolori, sibuni bħala l-vjaġġatur. Bil-Malti dejjem nikteb żgur, kliem tħolli mimli b'ħafna kolori, sibuni bħala l-vjaġġatur. Bil-Malti dejjem nikteb żgur.